89% tal-Maltin jemmnu li l-Awtoritajiet Tas-Saħħa Maltin qed jagħmlu biċċa xogħol tajba ħafna kontra l-firxa tal-Coronavirus f'pajjiżna. Dan ħareġ fi stħarriġ tas-Sunday Times of Malta li fih il-maġġoranza assoluta tal-Maltin qalu li huma sodisfatti bil-ħidma ma taqta' xejn mid-Dipartiment tas-Saħħa. Fil-fatt, 54% tal-poplu għandu opinjoni tajba ħafna dwar din il-ħidma u 35% qalu li għandhom opinjoni tajba. Kienu biss 3% li kellhom opinjoni negattiva u l-kumplament kienu neutrali fl-opinjoni tagħhom. L-istess stħarriġ wara wkoll li 69% tal-Maltin jemmnu li l-Gvern qed jamministra s-sitwazzjoni ekonomika tal-pajjiż b'mod tajjeb. 34% għandhom opinjoni tajba dwar il-ħidma tal-Gvern f'dan ir-rigward, filwaqt li 35% għandhom opinjoni tajba ħafna. Din l-opinjoni tajba ġiet riflessa fost l-etajiet kollha. Bil-ġenerazzjoni żagħżugħa hija l-aktar ġenerazzjoni li għandha opinjoni pożittiva dwar it-tliet pakketti finanzjarji tal-Gvern. 78% tal-Maltin jemmnu li l-Gvern qed jaħdem sew fir-rigward sal-protezzjoni tal-impjiegi fil-pajjiż. Dan il-pakkett finanzjarju li introduċa l-Gvern Malti huwa t-tielet l-akbar wieħed minn fost il-pajjiżi kollha fl-Unjoni Ewropea u jammonta għal 6% tal-prodott domestiku gross. L-iskema Maltija li ġiet approvata mill-Kummissjoni Ewropea tagħti protezzjoni qawwija lil banek f'pajjiżna. Tant li meta kumparat mal-iskema Ġermaniża, il-Gvern qed jagħti garanzija kważi darba u nofs ta' dik li qed jagħtu l-gvernijiet tal-Ġermanja, ta' Franza u tal-Italja. Din il-garanzija se tkopri self mogħti mill-banek sa 4 miljun euro lil negozji żgħar u medji u sa 8 miljuni għal azzjendi kbar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.